Għaw xaħat li jista jaqra? Xaħat li jista jaqra? Taqra? Ejja l-għaftek. Nagħtu bidu għall-Ewkaristija bil-kant fl-imkien. Jiġbura l-kol madwar l-artal, il-poplu ġdid li jiġbar. Nagħtu kull ima jinxandru Sultan tas-sema u l-ard. Mil-kodba mqazza nisimgħu tkellimna llum fi skiet. Il-kelma tiegħek tkun jiddawl
Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis u tinixxeqilkom l-għodwa tajba, ejjew nitħejjew ħan niċċelebraw din l-Ewkaristija billi fi skitt ta' qalbna b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna. Int li tiftaħ dirajk lil-midinbejn u taħfrilhom Mulej ħniena. Int ir-raj it-tajjeb li tara fin-naċ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejri noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħuna Leli Grima. Nitolbu. U Alla, inti tajtna kelma li tagħmel l-amara tiegħek fir-ruħ sewwa u safja. Għamel li bil-grazzja tiegħek jistħoq ilna li tagħmmar fina bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Bħalma l-ġisem mingħajr ruħu mejjed, hekk ukoll li mejt tal-fidi mingħajr emil. Qari mill-ittra ta' San Ġakobu Apostlu. X'jiswa ħuti li wieħed jgħid li għandu l-fidi jekk ma jurijiex fl-emil tiegħu. Jaqgħu tista' salvah din il-fidi? Jekk ħuk jew oħtok ma jkollhomx jilbsu u jonqoshom l-ikel ta' kuljum u wieħed minnkom jgħidilhom morru fis-sliem, isħnu u kulu sa tixbgħu bla ma jagħtihom dak li hu meħtieġ għall-ġisem. Dan x'iswa? Hekk ukoll il-fidi jekk tkun waħedha u ma jkollix l-emil tkun mejta fiha nfisha. Imma xi ħadd jista' jgħid int għandek il-fidi u jiena l-emil. Urini l-fidi tiegħek mingħajr l-emil u jien nurik il-fidi tiegħi mill-emil tiegħi. Inti temmen li Alla huwa wieħed u tagħmel sew u dan ix-xjaten ukoll jemmnuh u jitredu. Imma kif ma tridx taf iblaħ li int li l-fidi mingħajr emil hija firħa. Jaqgħu Abram missierna mhux mill-emil kien iġġustifikat meta offra lill-ibnu Żakk fuq l-artal. B'hekk tara kif il-fidi ħadmet id fit mal-emil tiegħu u kif bil-ħila tal-emil il-fidi laħqet fl-aqwa tagħha u saħħet l-iskrittura li tgħid Abram emmen lil Alla u kien dan li ġustifikah u għalhekk huwa msejjaħ ħabib ta' Alla. Taraw mela li l-bnedmin ikunu ġustifikat mill-emil, mhux bil-fidi biss, għax bħalma l-ġisem mingħajr ruħu mejjed, hekk ukoll li mejt tal-fidi mingħajr emil. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali, ngħidu flimkien, ħin il-bniedem li jitaxxaq bil-kmandamenti tal-Mulej. Ħin il-bniedem li jibżam il-Mulej li jitaxxaq ħafna bil-kmandamenti tiegħu setan fuq l-art ikun nislu, nisel it-tajbin ikun imbierek, ngħidu. Ġitu għana ikunu f'daru għal dejjem tibqa' il-ġustizzja tiegħu. Dawl fid-dlam ifeċċ għat-tajbin, twajjeb u ħanin il-bniedem sewwa, ngħidu. Tajjeb il-bniedem li jħennu jislef li jmexxi ħwejġu bir-raqqa għax il-bniedem ġust qatt ma jitfixkel għal dejjem tibqa' t-tifkira tiegħu. Ngħidu? Kjaġobkom inqumu l-kol bil-wifqa.
Sejjaħtilkom ħbieb jgħid il-Mulej, għaliex kull ma smajt mingħand missieri jiena għarraftulkom. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu sejjaħ lejh in-nies flimkien mad-dixxiepli tiegħu u qalilhom: jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiċħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi u tal-Evanġelju isalvah. Għax jiswielu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha u mbagħad jitlef ħajtu. Xi prezz jista' jagħti l-bniedem biex isalva ħajtu? Għax jekk xi ħadd minn dan in-nisel żieni u midneb tal-lum għad jistħi minni u minn kliemi, bin il-bniedem ukoll għad jistħi minnu meta jiġi fil-glorja ta' missieru flimkien mal-anġli imqazza. Qalilhom ukoll: tassew ngħidilkom li hawn xi wħud minnkom li qegħdin hawn li żgur ma jġarbux il-mewt qabel ma jaraw il-wasla tas-saltna ta' Alla monija bil-qawwa. Il-kelma tal-Mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna, noqogħdu bil-qiegħda kieġobkom. Kull meta nisimgħu l-Evanġelju, eżis ħuti, il-Mulej ikun ikellemna u jkellem lil qalbna. Illum għandna silta mill-Evanġelju li hija tassew hekk ngħidilha jindensa ħafna, importanti ħafna eżis ħuti. U nixtieq naqra ftit u nitkellem dwarha fil-qosor. Il-Mulej jgħidilna llum: jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiċħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Ġesu ma tantx kien jaf jagħmilhom ir-riklami hekk. Ma kienx irid min jimxi warajh sempliċement għax jara xi ħaġa attraenti li jimxi warajh. Ġesu min jimxi warajh rridu jimxi warajh għax ikun għamil deċiżjoni vera. U Ġesu jurina li t-triq tiegħu mhijiex it-triq tad-dinja. It-triq tiegħu mhijiex dejjem faċli, anzi u hekk. Għandu jiċħad lilu nnifsu. X'jiġifieri tiċħad lilek innifsek eżis ħuti? Ifisser tkun kapaċi tgħid le lilek innifsek. Dik li nsejħula l-libertà tal-ispiritu eżis ħuti. Jiġifieri quddiem il-ġibdiet tagħna aħna għandna jkollna l-libertà li ngħidu iva meta nħossu li rida Alla hija iva għalina u ngħidu le meta eżis ħuti nħossu li rida Alla hija le għalina. Wara kollox il-Mulej meta jitlobna dan mu jitlobna xejn ħlief li ngawdu li nżommu il-ferħ veru. Għax minn quddiem il-ġibdiet li jħoss ġo fih, mhux qed ngħid biss għall-ġibdiet sesswali, kull ġibda kienet x'kienet, m'għandux il-libertà u l-għaqal spiritwali li jaraf x'inhu ta' bil-ħaq tajjeb għalih u jgħid iva u jaraf x'inhu ta' denja għalih u jgħid le għal dak li hu ta' denja għalih, dak huwa l-ikbar skjav eżis ħuti. U l-iskjavitu ta' ġewwa li tant il-bniedem tal-lum kultant jitħabbeb magħha ma tistax tagħtik il-paċi. Il-libertà vera hija meta l-bniedem ħieles minn kull xkiel, minn kull vizzju huwa kapaċi ta' bil-ħaq jaraf x'inhi rida Alla għalih, ta' dak Alla li daqsu lili ħadd ma jafni u lilek
min jafni daqsa li laqqas jien stess u daqsu ħadd ma jħobbni. Allura dak li jrid minni Alla u rida tiegħu għalija hija l-akbar ġid tiegħi Jeżis ħuti ta'. Kemm huma ta' għaqal mena għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu. Jeżis ħuti s-salib huwa parti mill-ħajja tagħna. Id-dinja tgħidlek aħrab. Ġesu jgħidlek is-salib aċċettah. Tfittxux bidejk. Imma tippretendejx li tagħtejx ħajja mingħajr salib. Salib għandu kull bniedem, issa min jgħix ħajtu jaħrab mis-salib. Min jgħix ħajtu b'xi mod jara kif sa jgħix minkejja s-salib. Ġesu qed jgħidilna li fis-salib propju għax refgħu għax is-salib dak li qed iġorr Ġesu mhuwiex tiegħu ta' dak huwa s-salib tiegħi u tiegħek Jeżis ħuti. Propju għax refgħu jsir il-qawwa tal-Alla għalina u għal ħafna oħrajn permezz tagħna. Mela min jaċċetta s-salib flimkien ma' Ġesu, is-salib isir għalih okkażjoni ta' barka u grazzja u mħabba Jeżis ħuti. U jimxi warajja, jimxi wara Ġesu kull fejn imur. Mela l-iktar ħaġa importanti f'ħajti ma tkunx li nagħmel dak li rrid jien, nerġa' ngħid kif tgħidilna d-dinja, imma nagħmel dak li jrid minni l-mulej. Għax min irid isalva ħajtu jitlifa jgħidilna Ġesu. Min għalih li se jagħżel id-dinja biex jagħmel li jrid, biex jagħmel dejjem gost tiegħek, biex jagħmel dak li jkollu aptitu. Min ikun egoist l-ewwel jiġu l-interessi tiegħu dak li jrid hu u l-ħadd ieħor warbu, dak jispiċċa jitlef is-sens għall-ħajja Jeżis ħuti. Dak jispiċċa ma jgħix kuntent. Il-bniedem ċentrat fuq innifsu li ma jafx iħobb jispiċċa qalbu vojta. Mena għax min irid isalva ħajtu jitlifha, min jaħseb biss fih innifsu, jpoġġi lilu nnifsu iċ-ċentru ta' kollox. Ma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħu tal-Evanġelju jsiva, min jagħti ħajtu. Dan hu l-akbar challenge tal-ħajja tagħna Jeżis ħuti. Aħna ngħidu missjonarju ta' ħajtu għall-missjoni. Però mhux il-missjonarji biss ta' imsejħin biex jagħtu ħajjithom. Kull wieħed u waħda minnha msejjaħ biex jagħti ħajtu b'mod differenti. Raġel u mara miż-żewġa jagħtu ħajjithom lil xulxin u lil uliedhom. Saċerdot jagħti ħajtu għall-komunità u għall-Knisja. Kull wieħed u waħda minnha jrid ifittex dik is-sejħa li qed jagħmillu l-mulej biex jagħti ħajtu. Għax il-ħajja jew tagħtija jew taħlija Jeżis ħuti. Jew tagħtija jew taħlija. U għalhekk xerf kbir tas-sema jgħidilna Ġesu fl-Evanġelju tal-lum. Jgħallimna dawk li jidhru kontradizzjonijiet imma li fihom it-teżor tal-ħajja waħda vera. It-teżor tal-ferħ veru, mhux ferħ ta' din id-dinja li jdum ftejt, ma ta' dik il-paċi tal-qalb li jaf jagħtiha u jista' jagħtiha Alla biss. Ejjew għalhekk nitolbuh bil-qalb lil Ġesu llum ta' biex jagħtina l-għajnuna ħalli dal-Vanġelu hekk li smajna ta' bilħaq nżommuh f'moħħna u f'qalbna, nimmeditaw dwaru u fuq kollox nfittxu ngħixuh il-jiem kollha ta' ħajjitna. Kjoġobkom inqumu bil-wieqfa. Ħuti Jeżis, konxi li fl-aħħar ta' ħajjitna għad iridu nkunu iġġudikati fuq ix-xhieda tal-ħajja tagħna skont l-Evanġelju, nitolbu ngħidu ħen mulej għall poplu tiegħek. Ħen mulej għall poplu tiegħek. Għall-Knisja biex fil-ħidma soċjali tagħha tkun attenta għal dawk il-bżonnijiet li s-soċjetà għadha ma tipprovdejx għalihom. Nitolbu ħen mulej għall-mexxejja tal-popli u ta' pajjiżna sabiex ħielsa minn kull nuqqas ta' ftehim ifittxu biss il-ġid komuni. Nitolbu ħen mulej għal dawk mobbijin bit-toqol tas-salib biex jifhmu li d-tbatija tagħhom magħquda mad-tbatija ta' Kristu mhix għal xejn u li inti għad biddel id-dwejja ta' issa ferħ bla tmiem. Nitolbu ħen mulej għall poplu tiegħek għalina biex nissaħħu dejjem aktar fil-mixja tagħna wara Kristu u sabiex is-serenità u l-paċi ikunu l-frott tal-fiduċja tagħna fil-mulej. Nitolbu ħen mulej
Nitolbu wkoll eżisħuti biex iż-żjara tal-Papa Franġisku f'pajjiżna tkun verament mimlija grazzja u barka minn Alla u ġib ħafna u ħafna ġid spiritwali fuqna l-koll, mod speċjali billi tressaq ħafna iżjed, tressaqna l-koll kemm aħna ħafna iżjed lejn il-mulej Ġesu. Nitolbu ħen mulej għal poplu tiegħek. Inkomplu nitolbu għax-xita, nitolbu wkoll il-mulej jeħlisna mill-pandemija. Nitolbu fuq kollox il-mulej jagħtina grazzja li narfu l-Vanġelu fih it-tagħlim tal-ħajja. Ejjew fi skietek ma' qudiem flimkien kemm aħna hawnhekk fis-santwarju, kemm intom eżisħutna ma' qudiem magħna permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali, inresqu b'fiduċja kbira f'Alla it-talba personali tagħna. U Alla, inti ssejħilna biex nagħtu xhieda tal-fidi tagħna, inna ħanuru bla biża li aħna nsara sa ma jasal il-jum li jibnek Ġesu jixhed għalina quddiemek li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru tal-ilma u nbejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-diel jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Ilqana mulej Alla tagħna, qum li wniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li din l-offerta tnaddafna u tġeddidna u li ġġib il-premju ta' dejjem lil kull min jagħmel ir-rieda tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfew lubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawnien tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla eda. Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fil-għoli tas-smewiet nbierek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' raddi l-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ma speċjali llum qegħdin nitolbu għal ruħuna Leli Grima. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza, Om Alla u Om tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrejb iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf Alla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħallesni ħajja ta' dejjem.
Dem ta' Kristu jħarisni l-ħajja ta' dejjem. Nejdulu grazzi bil-qalb l-mulej Jeżis Ħuti għal din l-Ewkaristija llum il-ġimgħa. Ejjew inselmu lil Ġesu msallab għalina billi bil-qalb ngħidu nadurawk o Ġesu wimberkuk. Nadurawk o Ġesu wimberkuk. Nadurawk o Ġesu wimberkuk. Nitolbu tmajtna mulej bil-għaxqa tas-sema. Nitolbuk li dejjem nixtiequ dak l-ikel li bih ngħixu tassew bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu u l-ġurnata tajba. Madonna ta' bnimu Omtana l-Maltin għax inti tilqana Madonna ta' bnimu qudiemek naħna